Waqt emerġenza, 90% tal-ħajjiet jiġu salvati minn persuni li m'għandhom l-ebda taħriġ mediku. F'dan il-kuntest u l-fatt li qed ngħixu fi żmien ta' pandemija, il-Malta Red Cross nediet kors online dwar l-ewwel għajnuna biex b'mod innovattiv twassal taħriġ fil-kumdità tad-djar tan-nies. Id-Direttur tas-Soċjetà tas-Salib l-Aħmar Robert Brincau spjega li fin-nuqqas ta' tarif tal-ewwel għajnuna jista' jwassal għal nuqqas ta' azzjoni f'ċerti każijiet li jista' jwassal ukoll għal telf ta' ħajjiet. Pilastru fil-first aid huwa li tgħin lill-pazjent malaj kemm jista' jkun. Aħna l-pazjent fuq barra tipprova tistabilizzah biex ma jkomplix jiddeterjora. U minn affarijiet żgħar tibda ħanerġa' ngħidha mit-telefonata lil-112. Tibda tagħti l-informazzjoni u tibda titlob l-għajnuna li għandek bżonn. It-taħriġ jinkludi istruzzjonijiet faċli u huwa aċċessibbli għal dawk li m'għandhom l-ebda sfond mediku u jitratta sitwazzjonijiet bħal attakki tal-qalb, ħruq u ksur. Fil-bini tas-Soċjetà tas-Salib l-Aħmar f'Pembroke, il-Ministru għall-Intern is-Sigurtà Nazzjonali u l-Infurzar tal-Liġi Byron Camilleri qal li minkejja l-imxija tal-coronavirus din l-għaqda xorta qed tagħti s-servizz tagħha lin-nies. Bħala Ministeru tal-Intern naħdmu id fit magħhom fuq diversi proġetti sabiex insalvaw il-ħajjiet tan-nies, sabiex nagħmlu il-ħajjiet tan-nies għall-aħjar. Aktar dettalji dwar dan il-kors jistgħu jinkisbu minn fuq is-sit www.redcross.org.mt. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.